Is-skiet u l-ħemda tal-monasteru ta' Santa Caterina fil-Belt Valletta inkisru bid-dieqa li ġabet magħha l-mewt ta' Sora Lojsja, soru Agostinjana li qattet ħajjitha tgħix fil-klawsura. It-telfa tagħha fissret li issa dan il-kunvent li ra l-istorja ta' Malta tinkiteb spiċċa b'4 sorijiet biss li kollha huma mdaħlin fl-età. Bosta kienu qed jaraw li l-futur tal-monasteru kien se jfisser l-eluq tal-bibien tiegħu darba l dejjem. Iżda kif qaltilna l-madri tal-kunvent Mikelina Mifsud Alla ma ritx. Fix-xhur li għaddew bdiet ħidma mill-komunità Agostinjana biex sorijiet minn barra l-pajjiż jingħaqdu mas-sorijiet ta' dan il-kunvent. Il-futur tal-monasteru jiena għandi fidi kbira fil-ħnina Alla u fil-providenza tiegħu li jiġu dawn it-tliet sorijiet jistgħu u jibdew jifru x-xuma. Jekk ma jkunux Maltin, ikunu mill-pajjiż tagħhom mal-Filippini. Importanti li l-monasteru, speċjalment il-klawsura Agostinjana, ma tintilifx minn Malta. Il-madre qaltilna li meta daħlet soru snin twalilu fil-klawsura kienu aktar minn 30 soru, iżda ma' żmien bdew imutu ħadd ma ħadilhom posthom. Hija saħqet kif il-ħajja moderna tal-lum rat nuqqas kbir fil-vokazzjoni tal-ħajja sagra. Hawnhekk kienu xi 60 soru fl-antik. Jena meta dħaltinu kienu 36. Il-ħajja hija pereżempju il-vokazzjonijiet minn kullhom kien batuti. Kemm patrijiet, kemm sorijiet, tifiri mhux faċli tajt ħad tidħol soru tal-klawsura l il-ġurnata, tifhem? Mistoqsija jekk taħsibx li dan il-kunvent qatt jingħalaq għax jispiċċa bla sorijiet, il-madre kellha tweġiba ċara. Qatt. Once li jkollok fidi falla, dik qatt ma tiġik f'rasek. U hawnhekk ħallejna lil madri sabiex mal-kumplament tas-sorijiet jidħlu f'silenzju jimmeditaw fuq il-ħajja u jitolbu sabiex Alla jibgħat aktar bdiewa fl-għalqa tiegħu